Titanic wara li ħabbet mal-iceberg din kienet id-deskrizzjoni li ta' l-ex kap eżekuttiv tal-Malta David Spiteri-Gingell għall-istat disastrus li kienet fih din l-entità nazzjonali fi żmien gvernijiet nazzjonalisti. Dan waqt seduta oħra tal-Kumitat Permanenti dwar il-kontijiet pubbliċi. L-ex kap eżekuttiv tal-Malta li serfa fil-kariga bejn l-2007 u l-2008 tenna li kien hemm sitwazzjonijiet diffiċli li wieħed ma setax ilħaq magħhom. Kien hemm issues għanajdu hekk. Malta kienet it-Titanic wara li ħabtet mal-iceberg. Fil-fatt, f'dan ir-rigward Spiteri-Gingell qal ukoll li Malta ma kellha l-ebda strateġija f'dawk iż-żminijiet. Tajjeb li wieħed jżomm f'moħħu meta nitkellmu fuq l-enerġija, proġett ma jsirlekx f'sena. Ġifieri tippjana miżerjament 10 snin il-qudiem. Dak il-ħsieb dak l-ippjanar fl-opinjoni tiegħi għax meta wieħed jara x'sar wara Tellemara, li ma sar xejn prattikament, dak l-ippjanar ma kienx. Kif inhu magħruf sew is-sitwazzjoni sfortunatament ippersistiet sa tmiem il-leġislatura ta' Gonzi PN fil-bidu tal-2013 meta imbagħad kellu jkun gvern ġdid Laburista li salva minn falliment totali ta' din l-entità. Sa dan it-tant Spiteri-Gingell irrimarka li meta hu kien kap eżekuttiv aktar minn 15-il sena ilu kellu diversi ideat u strateġiji biex l-Malta timxi l qudiem. Però il-Ministeru tal-Finanzi immexxi dak iż-żmien minn Tonio Fenek għalaqlu l-bib f'wiċċu u ma sar xejn ġdid minħabba li kienet ġej l-elezzjoni ġenerali tal-2008 li l-Partit Nazzjonalista spiċċa jerbaħ b'1500 vot maġġoranza. Ministru tiegħi dejjem approva dak li jiena bħala CEO rikkomandajt lill-bord għax hemm bord kien hemm bord, u lill-bord irrikomanda l-ost. Meta bdejna niġu biex nibdew nimplementaw, bdejna naħlu mal-Ministeru tal-Finanzi, kif inħobb nsejħilha jiena South Street. Kollox on hold, qabel ma ssir l-elezzjoni. U qal wieħed mill-għanijiet tiegħu kienet li jalaq l-impjant tal-Marsa u jimmodernizza l-ġenerazzjoni tal-enerġija u semma wkoll l-introduzzjoni tal-interconnector bħala importanti ħafna minħabba l-iżolament ta' Malta u d-dipendenza kbira fuq l-impjant tal-Marsa. Spiteri-Gingell tenna ironikament wara li rreżenja mill-Malta dawk l-istrateġiji li ressa l-qudiem kien beda proċess biex jiġu implementati. Anke jekk kif inhu magħruf ukoll dawn il-pjani kienu weħlu biss sa fuq il-karta sal-2013 u mill-ġdid kellu jkun gvern Laburista li jalaq darba l-dejjem l-impjant tal-Power Station tal-Marsa u biex isiru l-applikazzjonijiet neċessarji ħalli pajjiżna illum igawdi mill-ewwel interconnector ma' Sqallija. Fis-snin li għaddew ukoll imbdew il-proċessi għat-tieni interconnector u anke pipeline tal-gass u l-idroġenu.